Merħba għal Eid l-Istorja tal-Mija Story, programm tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. U dan hu ir-rakkont tal-lum. Mela darba waħda għal tmiem is-seklu 17 fir-raħal tax-Xewkija Għawdex kienet tgħix Donna Elena, Sinjura Armla. Donna Elena kienet tħaddem ħafna bdiewa biex jaħdmula ir-raban tagħha. Il-bdiewa kienu fuq wiċċ l-idejn u huma kienu jirrispettawha. Donna Elena kellha għal qalba il-festa tal-miliet u ta' kull sena kienet tħejji ikla kbira fid-dar tagħha u kienet tistieden il-bdiewa kollha kif kien jagħmel żewġha il-baruni qabel miet. Waqt ikla tal-miliet, Donna Elena qalet lill-bdiewa żewġi kien jistħajlu ħaj lil dan il-bambin tax-xema. Dan il-bambin tax-xema kienet toħorġu għall-miliet u tpoġġih f'nofs gradenza imdawwar bin-naċ u l-pasturi. Bastian, ir-raħal li kien jieħu ħsieb il-merħla naċ tagħha qalilha jiena ma nemminx, jiena rrid nara b'għajnejja u immiss b'idejja biex nemmen li l-bambin tad-demm u l-laħam bħalna. Jiena nemmen jekk iż-żewġ naġiet tax-xema tiegħek jiżdiedu man-naċ tal-merħla li nieħu ħsieb. Donna Elena inħasdet għax lil Bastian kienet tafu bħala bniedem tar-ruħ. Iżda ma qalet xejn. Bastian kien jistenna il-miliet bħal kull festa oħra sabiex jixxala u ma kienx joqgħod jaħseb dwar it-tifsira tal-miliet. Lejlet il-miliet, Bastian ħareġ il-merħla naċ biex jiraw fix-xari. Wara xi ħin telang l-ajru u f'daqqa waħda infetħu bwieb is-sema u bdiet nieżla x-xita bil-lejl. Bastian beda jfittex fejn jista' jistenna u l-merħla ta' 10 naġiet. Fil-bogħod ra knisja żgħira u beda jmexxi l-merħla naċ lejha. U fetaħ il-bieb u daħħal il-merħla naċ. Il-knisja żgħira kienet mudlama u vojta għajr ma' bambin tax-xema f'nofs artal b'naġan waħda kull naħa u b'musbieħ muxewl qudiemu. Bastian kien qed idoqq il-kastanjoli għax kien kesaħ xħin ix-xarrab bix-xita u imtett mal-art u n-naċ tiegħu djetsu miegħu u fi ftit minuti għajnu marret bih. F'daqqa waħda feqqet sajjetta li xelet il-knisja qisha ħuġġieġa u wara waqa' dlam ċappan kemm barra kif ukoll ġewwa għax il-musbieħ li kien jixel quddiem il-bambin intefa'. Bastian qagħad jistenna sakemm is-sema fetaħ u x'ħin ġara hekk libes il-kabozza f'rasu u telaq bil-merħla naċ lura lejn id-dar. U daħħal in-naċ fil-bitħa u għaddhom biex ikun żgur li ma tilef l-ebda naġa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11 u 12. Kif jista' jkun? U kien ħareġ 10 naġiet, issa żidulu 2 biex ikun żgur li għadhom sew u reġa' għadhom mill-ġdid 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 u 12. Kienu żidulu 2 naġiet. F'ħakkatajn ħaseb fiż-2 naġiet tax-xema waħda kull naħa tal-bambin li Donna Elena kienet toħroġ għall-miliet. Imma dawk tax-xema niftakar li kont iċċajpajt li rrid jiżdiedu ż-2 naġiet tax-xema tagħha ma' tiegħi biex nibda nemmen. U dak il-ħin bdewa leħen jgħidlu le, mhux tax-xema dak tad-demm u l-laħam. Bastjan ħass ġismu jqum xewk, qabad kappell u libsu fuq rasu u telaq jiġri daqs ir-riħ lejn il-knisja żgħira fejn kien sken u il-merħlan naċ. Daħal ġol knisja iż-żgħira u għajnejh minnu fih marru fuq l-artal. Fuq l-artal kien hemm il-bambin tax-xema iżda ma kienx għad hemm iż-2 naġiet waħda fuq kull naħa. Dak il-ħin is-saħħa f'saqajh marritlu, qalbu bdiet ħabbat sitta u wiċċu bjat karti. U nxteħet għal-kubteħ mal-art, neżal kappell minn fuq rasu u beda jibki u jgħid waħda ġo waħda, mulej jien nemmen, U Donna Elena u l-qaddejja tagħha hekk sabu lil Bastjan għal-kubteħ quddiem il-bambino fuq l-artal. Huma għenu fuq saqajh u mexxewh bil-mod il-mod lura lejn id-dar. Bastjan irrakkonta xi ġralu lil Donna Elena u qalilha li issa tassew jemmen li l-bambin huwa tad-demm u l-laħam bħalna l-bnedmin. L-għada kien il-miliet u fid-dar ta' Donna Elena kien hemm festa kbira, ikbar minn kull festa li kien iħejji żewġa il-baruni. U l-leġenda tgħid li Donna Elena ordnat minant il-pasturar, pastur ieħor, pastur mistaġeb bil-miġjan ta' Ġesu bambin. Iżiditu mal-pasturi li kellha fil-grotta tal-presepju tagħha. U bekk l-istorja ta' Bastjan baqgħet infakra bħalma il-presepju ifakkarna fil-messaġġ nisrani ta' xi jfisser il-miliet. Dik kienet il-leġenda Maltija l-għaġeb tal-presepju miktuba mill-Pawlu Mizzi. Mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu nixtiequlkom miliet ħieni u sena mimlija saħħa u risq.